Lejn soċjetà sostenibbli hija tema li l-UHM għażlet għal proposti li ser tressaq lill-Gvern biex dawn jiġu kkunsidrati għal budget li jmiss. F'dawn il-proposti l-UHM tressaq suġġerimenti biex jindirizzaw il-problemi li ser jinħolqu biż-żieda fil-popolazzjoni anzjana f'pajjiżna li ser tkompli tiżdied fis-snin li ġejjin u kif l-istess ħin huwa mbassar li n-numru tal-ħaddiema ġodda fid-dinja tax-xogħol ser ikompli jonqos. Fost dawn il-proposti, il-UHM qed titlob li l-Gvern jikkunsidra li jibda joffri servizz f'ċentri ġodda ta' childcare mingħajr ħlas. Permezz ta' statistika, l-uffiċjali tal-Union spjegaw kif in-numru tan-nisa li qed jidħlu fid-dinja tax-xogħol qed jimxi mal-medja tal-Unjoni Ewropea, iżda mhux l-istess għan-nisa li m'għandhomx edukazzjoni terzjarja u għandhom tfal iżgħar minn 6 snin. Clyde Caruana spjega kif teżisti relazzjoni bejn in-nisa li jaħdmu u childcare centers u l-ħlas għal dawn iċ-ċentri qed iżomm lura lil eluf ta' ommijiet milli jilħqu l-potenzjal tagħhom fuq il-post tax-xogħol. Il-UHM qed tbassar spiża ta' aktar minn 14 miljun u nofs euro għal dawn iċ-ċentri u l-carers iżda tħeġġeġ li l-Gvern jidħol bi sħab mal-privat. Fi statistika oħra tbassar li jista' jsir ukoll profitt. Is-Segretarju Ġenerali tal-UHM Joseph Vella qal li l-Union tħoss li sas-sena 2015 pajjiżna għandu jkollu bażi ta' ftehim nazzjonali fuq kif u meta ser jinbeda t-tieni pilastru għal pensjonijiet u sostna li l-Unjoni Ewropea qed tbassar li n-nefqa tal-Gvern fuq il-pensjonijiet ser tilħaq livelli mhux iżjed sostenibbli. Il-proposti tal-UHM jiffukaw ukoll fuq l-edukazzjoni, is-saħħa, is-suq tax-xogħol u l-ambjent. Joseph Vella spjega kif fil-ġranet li ġejjin il-Union ser tiltaqa' mal-partiti politiċi kif ukoll mal-imsieħba soċjali biex tispjega iżjed fid-dettall dawn il-proposti.